Id-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi qed ikompli jwettaq diversi proġetti fil-komunità terapewtika ta' San Blas b'investimenti li qed itejbu l-faċilitajiet u jsaħħu s-sigurtà tal-ambjent fejn jingħataw servizzi essenzjali. Fost dawn l-interventi bħalissa jinsab fl-aħħar stadju ta' rikostruzzjoni tal-ħajt tal-komunità, proġett li beda wara intervent urġenti biex jiġi eliminat riskju għas-sigurtà. Dan il-proġett huwa parti minn ħidma usa li d-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi qed iwettaq fatta komunitajiet, entitajiet u organizzazzjonijiet mhux governattivi madwar Malta u Għawdex. Dan tħabbar waqt żjara fuq il-post tax-xogħol mill-Ministru għall-Gvern Lokali u x-Xogħlijiet Pubbliċi Erison Zerafaċivelli. F'din iż-żjara l-Ministru Zerafaċivelli ngħatat aġġornament dwar l-andament tax-xogħlijiet li jinsabu fi stadju avvanzat u qed jitwettqu skont il-pjan u l-ispeċifikazzjonijiet tekniċi approvati. Meta ninvestu fl-infrastruttura ta' entitajiet ta' organizzazzjonijiet bħalma hija il-Caritas nkunu qegħdin investu direttament fin-nies u għaldaqstant l-impenn tal-Gvern u l-prijorità tagħna tibqa' tkun li nagħtu l-appoġġ lil dawn l-organizzazzjonijiet sabiex jibqgħu joffru servizzi u jagħmlu l-ħajja komda ta' dawk li jiġu bżonn l-organizzazzjonijiet sabiex jibqa' jkollna komunitajiet aktar b'saħħithom kuljum. Id-Direttur Ġenerali ta' Xogħlijiet Pubbliċi l-Perit Stephen Bonello spjega li x-xogħlijiet qed jitwettqu skont l-ogħla standards tekniċi filwaqt li d-Direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt sostna li dawn l-interventi se jkomplu jsaħħu s-sigurtà. Il-Caritas għandha 11 ċentrum ferxin f'Malta fejn nagħtu għajnuna appoġġ kbir lil persuni li għandhom dipendenza fuq id-droga u l-familji tagħhom, persuni li huma bla dar, problemi soċjali diversi. Tistgħu timmaġinaw ix-xogħlijiet kbar li jkollna biex immantnu daw il-ċentri tagħna.